Kompli ċempel bit-telefonata tiegħek, inti tista' tħoll tant oqiedi ta' tant nies li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Grazzi, taslima. Grazzi, fidejkom. ħallini u itlaqli għax dejjaqtni u ma nafx kien ħallini mur ħallini issa dejjaqtni jaqbilek titlaqli qabel kont niġri warajk u inti kont it-tir f'saqajk ħallini mur ħallini issa dejjaqtni jaqbilek titlaqli With